Kull persuna li se tirfes f'pajjiżna miċ-Ċina bl-ajru se tiġi skrinjata għall-imxija tan-novel coronavirus li fl-aħħar ġimgħat qatel aktar minn 100 ruħ fiċ-Ċina u laqat aktar minn 4500 pazjent f'14 il-pajjiż differenti. Dan ħabbru d-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fern f'konferenza tal-aħbarijiet brabta mal-aħħar żviluppi dwar dan il-virus li qed ikompli jħasseb l-awtoritajiet tas-saħħa dinjin. Bl-aktar mod skiet, Fern ikkonferma li sissa f'pajjiżna m'hawn jew ma kien hawn l-ebda każ ta' novel coronavirus. Spjega li fl-ajruport ġiet iddedikata kamra ta' iżolament fejn se jsir l-screening tal-persuni li jkunu waslu f'Malta miċ-Ċina. Dawk li jkollhom xi tip ta' sintomi tal-virus fosthom id-deni se jsirulhom test permezz ta' swab mill-gerżuma bir-riżultat joħroġ minn Mater Dei fi żmien sagħtejn. Projekt nikkonfermaw iktar tard, jiġifieri fi żmien ftit sigħat illi dan huwa n-novel coronavirus da jinżamm kwarantina u jibqgħu jieħdu ħsiebu t-tobba. Ħafna drabi ma jkun hemm għalfejn nagħmlu xejn li l-immunità tagħna naturali se tfejqu dak il-bniedem, però f'każ li jkollu bżonn jidħol l-isptar għandna l-preparamenti wkoll biex dan ikun kwarantina però fis-setting ta' sptar ukoll biex intuħ l-aħjar kura li huwa possibbli. F'każ li s-sintomi joħorġu waqt li l-persuna tkun f'dara, jiskatta mekkaniżmu biex jibqa' jinżamm f'daru sakemm isiru t-testijiet. Każijiet f'għawdex mistennija jinġibu Malta għal kura b'mod sigur. Il-Gvern ħaħseb ukoll li jħejji unit ta' 12 sodda l-barra mill-Isptar Mater Dei. Dan se jilqa' fih każijiet ta' virus li ma jkunx kritiku waqt li dawk kritiċi jintbagħtu fit-taqsima ta' mart infettiv f'Mater Dei. F'każ li persuna tittestja pożittiv għal virus, id-Dipartiment tas-Saħħa Pubblika jiskatta mekkaniżmu li jpoġġi lil dawk li kellhom kuntatt mill-qrib mal-pazjent f'iżolament għal 14-il jum. Il-professjonisti kollha li jaħdmu ma' dawn il-każijiet se jingħataw l-ilbiż protettiv kollu u fil-jiem li ġejjin se jaslu f'Malta 160,000 set ieħor tal-biż protettiv. Il-Ministru għas-Saħħa fakkar li madwar 98% tal-każi tal-virus ifiqu totalment u ċara li m'hemmx riskju li dan jittieħed minn pakketti li jkunu ġejjin minn pajjiżi affettwati. Dr. Chris Barbara, mid-Dipartiment tal-Patoloġija, spjega li bħalissa qatt m'hemmx tilqima għal dan il-virus u jrid ikun il-ġisem stess li jfejqu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.